Biex tkompli tibni fuq is-suċċess kbir li għamlet bla Teka u eventwalment bla Rona, is-SEAT tkompli tkabbar ir-range ta' crossover SUVs tagħha u fil-fatt illum ħanipprova it-Tarraco. Dan huwa l-isem storiku tal-belt ta' Tarragona. Biss differenti mill-li jiġri s-soltu flok għażlet l-isem id-ditta ngħidiet kompetizzjoni li fiha pparteċipaw iktar minn 150,000 membru tal-pubbliku u kienu dawn li għażlu l-isem għal din il-karozza. It-Tarraco mibnija fuq l-MQB A2 platform tal-Volkswagen Group li jintuża l-numru ta' modelli differenti, inkluż it-Tiguan Allspace. Hija mibnija ġew Wolfsburg, il-Ġermanja, u hija l-unika vettura li toffri 7 postijiet fil-line-up ta' modelli tas-SEAT. Kif tafu l-Volkswagen Group jikkonsisti b'numru ta' brands differenti, biss kull brand tipprova timmira lej settur differenti ta' klijenti ħalli wieħed ma jattakkax lil ieħor. Is-SEAT kienet dejjem id-ditta ġol Group li timmira aktar lejn l-udjenza ġovanili u dan tagħmlu primarjament bl-styling tagħha u fil-fatt jekk nikkomparaw il-Tarraco mal-crossover SUVs l-oħra fil-brands tal-Volkswagen Group, ninnotaw li l-styling tagħha huwa daqsxejn iktar aggressiv, iktar immirat lejn udjenza żagħżugħa. Biss illum it-Tarraco hija wkoll il-flagship model tad-ditta SEAT, l-aktar modell importanti, mhux daqstant f'terminu ta' bejgħ u numri, ovvjament l-Rona tinbih f'kwantitajiet ferm ikbar, imma bħala showcase biex is-SEAT turi x'inhi kapaċi toffri lill-klijenti tagħha. Jeżistu varji trim levels hemm l-style li diġà attrezzat tajjeb ħafna. Biss imbagħad l-excellence li fil-fatt qed nipprova llum huwa top of the range u għandu features ta' eleganza, ta' kumdità u ta' teknoloġija li jagħmlu l-esperjenza ta' sewqan ta' din il-vettura waħda superjuri. Oġobni l-styling tal-faċċata tal-karozza, partikolarment daw il-headlamps li huma LEDs imma għandek id-daytime running lights li huma 3-dimensional, distintivi ħafna. Parti mill-excellence package għandek dawn it-20-inch alloys li rajthom eleganti u jixirqu ħafna mal-karozza. Għandek dawn ir-roof rails li huma tal-chrome, u mbagħad għandek il-panoramic roof. Kif tinnotaw is-saqaf huwa kollu ħġieġ, biss imbagħad nofsu jinfetaħ ukoll. Il-profil huwa iddettat tajjeb jew ħażin mill-funzjonalità li toffri din il-karozza. Il-fatt li hija 7-seater allura għandek tnejn min-nies bil-qiegħda wara ifisser li trid tagħtihom biżżejjed headroom għalhekk is-saqaf jibqa' ħireġ dritt u mbagħad fejn forsi ftit kompetituri jispiċċaw bi styling daqsxejn bland għax ikun ċatt u hekk xorta ikkreaw element ta' sportività u aggressività. Naraw ħafna influenza bej id-ditti tal-Volkswagen Group, partikolarment Audi u SEAT, u jekk inħarsu perkożu lejn l-indicators huma indikazzjoni ċara ta' din il-kollaborazzjoni. Alla volja l-styling fuq barra jibqa' wieħed mill-iktar fatturi importanti meta wieħed qed jażel karozza ġdida. Fl-opinjoni tiegħi ħafna iktar importanza trid tingħata fuq ġewwa tal-vettura, għax dak huwa l-post fejn is-sewwieq u l-familja tiegħu ħajkunu qed iqattaw il-ħin. U fil-verità iktar ma tkun komda u toffri teknoloġiji u innovazzjoni, iktar l-esperjenza tas-sewqan ta' din il-karozza ħatkun pożittiva. Minn dan l-aspett it-Tarraco żgur mhijiex ħadd iddiżappunta, effettivament l-styling huwa minimalist, mhijiex esaġerata, għandek ċertu sempliċità li toġobni ħafna. Imma mbagħad għandek ergonomics u funzjonalità li huma brillanti u forsi l-iktar ħaġa li impressjonatni hija l-kumdità ta' din il-karozza. Nibda bl-ispazju, hawnhekk quddiem id-driver għandu ħafna spazju anke jekk tkun twil, ħafna adjustment kemm fis-seat u fl-steering wheel. Ovvjament id-driving position hija elevata, għandek viżibilità tajba ħafna u kif għad headroom anke b'dan il-panoramic sunroof xorta jibqa' adekwat. Il-passiġġier l-istess sitwazzjoni. Inħares lejn il-kumdità minn kull aspett, taraw daqsxejn id-daqs tal-bibien u kemm jinfetħu. Kemm hu faċli biex tidħol u toħroġ minn ġol vettura. Anke wara. Araw daqsxejn l-aċċess kemm hu faċli u x-shape tas-seats li għandek ħafna post fejn ċaqlaq saqajk u tibqa' komdu.
Araw daqsxejn l-styling tas-sit ta' wara kemm jidher komdu u kemm għandek legroom. Fil-fatt għandek spazju kbir anke taħt is-sit ta' quddiem li huwa elevat biex tista' iċċaqlaq saqajk u tkun komdu. Apparti minn hekk dan is-sit huwa maqsum terz u żewġ terzi u tnej qegħdin fuq ir-rails. Allura tista' tressaq is-sit il quddiem u lura u anke il-dar huwa reclining. Għandek triple zone air conditioning, ġifiri kull zona tal-karozza għandha unit għalija biex tkessaħ jew saħħan skont il-bżonn. Hawnhekk naraw li anke s-seats ta' wara huma msaħħnin u mkesħin. U fil-fatt għandek aċċess għal USB u charger jekk wieħed għandu bżonn. Li għandha partikolari din il-karozza li ħafna drabi meta jkun 7-seater l-aċċess għal wara ikun minn naħa waħda biss. Biss fil-verità hawnhekk qed inħarsu lejn aċċess miż-żewġ naħat tal-karozza li hija xi ħaġa unika. Biex inkun onest magħkom iktar niddiskrivija bħala 5+2 fejn joqogħdu 5 adulti komdi biss daw iż-żewġ seats naħseb iktar iddedikati għal tfal għaliex xi ħadd persuna kbira bħali żgur mhux ħajkun komdu. Naraw il-faċilità li biha ittella u tniżżel is-seats addizzjonali fil-fatt kull ma tagħmel tiġbed dan il-kurdun u jitilgħu. Għandek ftit luggage space anke jekk ħatkun 7 min nies biss mill-esperjenza personali tiegħi meta l-karozza tintuża bħala 7-seater u perkażu ħadd ivvjaġġa barra minn Malta, allura għandek bżonn bħala aċċessorju kaxxa fuq is-saqaf tal-karozza fejn tista' tpoġġi l-luggage għax hawnhekk żgur mhuwiex suffiċjenti biex tniżżel is-seats kif għadna huwa proċess faċli immens u hawnhekk naraw li jikber il-luggage space sostanzjalment u xorta għandek spazju għal 5 min nies. U mbagħad jekk trid iktar spazju kull ma tagħmel twaqqa is-sit ta' wara billi tuża dan il-lever u naraw li xorta trid tmur fuq is-sit u tillokjah, imma mbagħad l-ispazju huwa verament sabiħ u anke perkażu bicycle mingħajr m'għandek għalfejn iżżar ma' roti minnha toqgħod għat-tul tagħha. U jekk dan it-tul kollu mhuwiex biżżejjed, is-sit tal-passiġġier jinżel ċatt ukoll ħalli jekk tkunu ħatmorru tixtru xi jarblu għall bandiera għal fuq il-bejt, ikolkom fejn tpoġġuh. Fejn tidħol teknoloġija Tarraco attrezzata tajjeb immens, għandek id-digital cockpit, l-ewwel li konna rajnih tiftakru kien fl-Audi TT, għandek it-touchscreen 8-inch bil-proximity sensor meta tavviċina idejk immedjatament il-buttuni jsiru ikbar ħalli ikollok aċċess iktar faċli, għandek full smartphone integration li ifisser għandek anke Apple CarPlay u Android Auto u għandek anke il-wireless charging għal mobile phone. Għandek ukoll Beats Sound System li tinkludi numru ta' speakers u subwoofer. Is-subwoofer qiegħed ippożizzjonat ġewwa l-spare wheel li qiegħed taħt iż-żewġ seats ta' wara, ġifieri jekk ikollok puncture trid tkun jew tekniku ġenju jew kellha iċċempel għall-għajnuna. Parti mill-Excellence Package jiġu dawn is-seats li kif tinnotaw għandhom 3 tipi ta' materjal differenti, għandhom il-ġilda, għandhom l-alkantara, biss imbagħad il-parti fejn joqgħod darek huwa tad-drapp, allura ma jkunux daqshekk sħan meta ikonna l-illa tas-sħana tas-sajf. U interessanti wkoll fuq wara tas-sit għandek collapsible table u apparti li titla' l-mejda għandek ukoll sezzjoni li toħroġ bħala cup holder. Ovvjament jekk għandek it-tfal u jkunu qed jieħdu snack għandhom ċans li inqas ħamġura. Fis-sewqan it-Tarraco sorprenditni għax tara karozza kbira 4.6 metri. Biss darba tibda s-suq hija iktar viċin karozza fis-sewqan milli SUV. Fil-verità għandek driving position elevata u viżibilità tajba ħafna, il-ħġieġ kollu kbir, partikolarment it-twieqi ta' wara huma verament kbar u jinżlu kollha. Biss illum ħafna drabi ħanużaw l-air conditioning għalhom ma tiftaħhomx, imma l-viżibilità tibqa' tajba immens. Billi karozza għolja stennejt ukoll li ikun hemm ftit body roll meta tieħu kantuniera daqsxejn bis-saħħa, biss fil-verità l-karozza għandha road holding tajjeb ħafna, għandha grip tajjeb mal-art u fil-fatt is-suspension qiegħda ibbilanċjata li tagħtik rikba komda anke jekk tgħaddi minn fuq xi tħarbit il-karozza ma tagħtikx dawk id-daqqiet li jdejquk. Biss fl-istess ħin meta tieħu il-kantunieri l-karozza hija riġida u żomm il-linja rittiha perfezzjoni.
Ħadd gost ħafna li l-karozza li tawni nipprova hija 4-wheel drive u bid-DSG automatic gearbox, għax personalment ma naħsibx li nikkonsidra nixtri l-karozza mingħajrhom. Id-DSG m'hemmx ħafna xi tajt fuq u għandek transition ta' gear exchange smooth u fil-fatt għandek ukoll il-pedal shifts mal-steering jekk tixtieq tintervjeni u tibdel il-gerjiet kif trid int mhux kif trid il-karozza. Il-4-wheel drive insibu tajjeb jekk perkażu ħanittowja xi ħaġa jew nkella qed insuq barra minn Malta u forsi tlajt f'xi montanji u jkun hemm xi żliq jew silġ, eċetera. Fil-fatt il-karozza għandha numru ta' modes li jekk inti mort off-road fl-imħarbat jew mort propju fis-silġ tażilhom u l-karozza taġġusta ruħha biex tagħtik l-aħjar traction u l-aktar livell għoli ta' sigurtà. Fis-sewqan normali il-4-wheel drive issibu jekk perkażu għaddej speeds daqsxejn elevati u forsi l-karozza tħoss li qed tmur daqsxejn minn wara allura il-karozza tibgħat ftit traction fuq ir-roti ta' wara biex inti żżomm kontroll assolut tal-karozza. Fatturi oħrajn l-steering huwa verament ħafif, dirett u preċiż, għandek suspension li qiegħda ikkalibrata sew jekk tħares lejn kumdità tidħol fit-tħarbit il-karozza tibqa' komda ma ddejqekx bit-taħbit, biss mill-banda l-oħra meta qed issuq anke bl-għajnuna tal-4-wheel drive bi speeds elevati il-karozza għandha grip trement. Apparti minn hekk karozza li fiha ħafna gadgets li jagħmlulek ħajtek aktar pjaċevoli. L-esperjenza tas-sewqan aħjar. Jien naf perkażu għandek is-sat nav li tista' tuża l-iskrin fil-cluster biex tirriproduċi l-mappa u anke tista' tiżżumja fiha. Għandek it-360 degree camera, hekk kif titfaħħa reverse, immedjatament qed tara is-surroundings tiegħek kollha, allura tista' anke f'spazji daqsxejn dojoq tista' timmanuvra mingħajr ma tagħmel ħsara l-karozza. Għandek ukoll il-faċilità li l-karozza tipparkja waħedha. Għażla totali ta' 4 magni, 2 petrol u 2 diesel l-aktar relevanti għas-suq lokali huma il-1.5 petrol li tiżviluppa 148 brake horsepower u tiġib gearbox manwali, u mbagħad id-diesel li tiżviluppa l-istess 150 brake tista' tkun jew manwali jew nkella kif inhi armata di bid-DSG gearbox u 4-wheel drive. Kif tennejt qabel, issa ili 10 snin b'vettura personali li għandha l-option ta' 7 postijiet u fejn forsi meta xtrajta kon ngħid dawk żejda mhux ħanużhom. Tistaġeb tul is-snin kemm il-darba fil-fatt tiġi bżonnhom. Bissa apparti dan il-vantaġġ ta' 7 postijiet, it-Tarraco iġġib aktar affarijiet interessanti lill-konsumatur. Il-fatt li hija SEAT parti mill-Volkswagen Group u kif għadna u kif rajna hemm ħafna teknoloġiji li ġeneralment issibhom fil-premium brands u illum qegħdin trasmessi anke f'din. Allura il-verità hija li qed tixtri karozza b'kapaċitajiet kbar b'ħafna komdità li forsi anke jirriflettu dak ta' segment iktar għoli, imma mbagħad bi prezz li huwa raġonevoli ħafna.